Il-Partit Nazzjonalista llum se jorganizza marazzona ġbir ta' fondi li se tixxandar live kemm fuq Net Television u anke fuq Net FM. Michael Piccinino, segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, f'kummenti li tal il-Gazzetta tal-Moment stqari li din il-maratona ġbir ta' fondi li l-Partit Nazzjonalista jorganizza hi waħda mill-aktar importanti għaliex permezz tagħha jrid li jinġabru fondi mill-aktar meħtieġa biex bihom il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jsaħħaħ il-messaġġ tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jaħdem bla qiegħda biex aktar u aktar Maltin u Għawċin jifhmu s-serjetà u l-gravità tal-politika ta' Roberta Bela li qiegħed ikompli jaħtaf l-istituzzjonijiet u ma jħallihomx jaħdmu kif mistenni u kif mixtieq. U għalhekk li għall-Partit Nazzjonalista importanti li jkollu l-mezzi finanzjarji biex ikun jista' jwassal il-messaġġ tiegħu bid-diversi forum ta' midja li għandu, jiġifieri permezz tal-portal, tar-radju, tat-televiżjoni u anki tal-ġurnal In-Nazzjon u l-Gazzetta ta' kull nhar ta' Ħadd il-Mument.